Raġel li joqgħod il-mosta miet wara li waqa' minn fuq il-washroom għal fuq il-bejt. L-inċident li sewa l-ħajja tar-raġel ta' 67 sena seħħ ftit wara s-7 tal-ġimgħa filgħodu. Huwa kien qiegħed fuq il-washroom jagħmel xi xogħol fir-residenza tiegħu fit-triq Lantinni l-Mosta meta waqa' solar u ġie fuq il-bejt. Tim mediku li sejjaħ fuq il-bejt tar-residenza fejn seħħ l-inċident għamel kull sforz biex isalva ħajjet ir-raġel, fosthom kura avvanzata u anke trasfużjoni tad-demm fuq il-post. Fuq il-post ukoll li sejjaħ tim id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li assista fil-ħidma tajnuna. Ir-raġel ittieħed b'ambulanza l-Isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Joe Mifsud filwaqt li l-Pulizija tkompli tinvestiga. Inċidenti ieħor simili fid-dinamika u madwar 3 sigħat wara l-ewwel wieħed seħħ fit-triq Santa Mansueta f'Ħallija. Raġel ta' 61 sena residenti l-Imqabba weġġa meta waqa' madwar solar oli waqt li kienet jaħdem fuq sellun f'bitħa ta' dar. Fuq il-post isejjaħ tim mediku biex jassisti u ambulanza ħadet lir raġel midrub l-Isptar Mater Dei għall-kura. Iktar tard huwa ġie ċertifikat bi ġrieħi serji. L-investigazzjonijiet mill-Pulizija flimkien mal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol u mill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni għadhom għaddejjin.